Ġiet imnedija l-Assoċjazzjoni tal-Esports Maltija blan li sostni u tin fit tkabbir ta' dan il-qasam sportiv diġitali f'pajjiżna. Din l-assoċjazzjoni se tkun qed tamministra wkoll it-Tim Nazzjonali tal-Esports filwaqt li hija membru tal-Federazzjoni Ewropea tal-Esports u l-Federazzjoni Internazzjonali tal-Esports. F'konferenza tal-aħbarijiet intqal kif dan is-settur ekonomiku qed jikber brata maġla madwar id-dinja u f'Malta il-Gvern fassal numru ta' miri filwaqt li kommetta li jkun ta' spalla għal din l-industrija emerġenti. F'kumment lil media l-President ta' din l-Assoċjazzjoni Michele Magro sostna li l-intenzjoni ta' din l-Assoċjazzjoni hija li tiġbor flimkien lill-imsieħba kollha fil-qasam bla naħar jkun li jtejjeb l-ambjent li fih jimraħ dan is-settur. Illum nedejna il-Malta Esports Association li hija da volontarja li tinkludi diversi stakeholders mill-industrija tal-esports f'Malta. Illum nedejna wkoll il-manifesto li jinkludi 8 proposti lill-Gvern sabiex immexxu lill-esports il Malta l-qoddim. Waħda mill-proposti fil-fatt hija li nirrikonoxxu lill-esports bħala sports. Intant min-naħa tiegħu il-kap tal-operat tal-Fondazzjoni Gaming Malta Ivan Filletti tenna l-impenn tal-Fondazzjoni li jkompli jkabbar dan l-isport f'pajjiżna. Huwa area importanti ħafna bħala niċċa ekonomika ta' Malta u aħna wkoll bħala il-Gaming Malta Foundation se nkomplu nagħmlu minn kollox biex naraw li l-esports ikompli jifrex ġewwa Malta u jkompli jkollu l-importanza tiegħu. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Isports u l-Innovazzjoni Clifton Grima tenna li din l-industrija kibret ferm fl-aħħar snin, mhux biss globalment iżda anke f'pajjiżna, tant li hija niċċa importanti fl-ekonomija ta' pajjiżna. Irrimarka l-importanza ta' waħda mill-għanijiet tal-assoċjazzjoni li tattira plejers internazzjonali u rinomati f'pajjiżna filwaqt li wkoll tesponi talent Malti barra minn xtutna f'kompetizzjonijiet internazzjonali.